Il-Gvern Malti jeħtieġ li jipproteġi il-Belt Valletta kontra żvilupp esaġerat, dan fil-waqt li għandu jaċċerta li residenti jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar b'turiżmu sostenibbli. Dan ħareġ ċar fi stqarrija pubblikata mill-għaqda flimkien l-ambjent aħjar hekk kif fil-jiem li għaddew saret sessjoni mill-UNESCO fejn kien espress tħassib kbir fuq il-Belt Valletta, kapitali li hu wirt kulturali dinji. Infatti matul din il-laqgħa l-UNESCO talbet lill-Gvern Malti sabiex jemenda il-buffer zone fil-waqt li jintroduċi restrizzjoni fuq l-għoli tal-bini bilan il-veduti uniċi li tgawdi l-belt kapitali ta' pajjiżna jibqgħu preservati. Apparti minn hekk talbet ukoll il-buffer zone tiġi estiża għaż-żona tal-Gżira, tas-Sliema kif ukoll lejn in-naħa tal-Port ta' Marsa Mxett hekk kif bħalissa dawn huma żoni li jinsabu fl-aktar riskju li jiġu żviluppati. Il-UNESCO suġġeriet ukoll li pajjiżna joħloq pjan li jindirizza l-infrastruttura u l-kwalità tal-ħajja, dan fil-waqt li jeħtieġ li jiġu implementati strateġiji ta' turiżmu b'mod sostenibbli permezz ta' viżjoni fit-tul, iżda fl-istess waqt ikun hemm ukoll pjan biex dawn l-elementi jiġu indirizzati b'mod immedjat. Għaldaqstant il-Gvern Malti ġie mitlub li jippreżenta informazzjoni dettaljata fuq il-proġetti li għaddejjin f'dawn iż-żoni fosthom il-proġett ta' Manuel Island u Evans Building flimkien ma' Heritage Impact Assessment. Dawn għandhom jiġu preżentati qabel ma jkun approvat il-proġett sabiex ikun assigurat żvilupp sostenibbli. Intant fl-istqarrija flimkien l-ambjent aħjar sostniet li l-Gvern Malti għandu responsabilità globali li jippreserva il-karatteristiċi uniċi u l-legat kulturali li għandu pajjiżna u li jeħtieġ żvilupp responsabbli u kollaborazzjoni bejn l-awtoritajiet, il-komunità, l-NGOs u għaqdiet internazzjonali.